il-bajru, ħanejt il-melki pida u jaqsam jelek fitnej, min tixxinduna li jett id-dejqu? Jek jek jirid id-dejqu ma jafx jitkellemu? Għax jistidak? Eħe, ek għalli, il-biraħ. U dejt minuta, min qabdu titkellem għalih? Issa kil prefect, ħares melki pidja, inti vera tila li jina ndejqu biex tkellem li biex taqbadu tejri ndejqu bil-bajru? Sorry? ħallikom il-bajros, isma, għandi kelma, weħilt, 6 min duda, fija 5 letters, xie tibta nset, ma jtirx, pero jisu kapaċi jaqbess. Zrinċ, ma dak infibjen, mux nset. Le, le, mux zrinċ, zgula, xe, l-kelma tispiċa blej. Nafa, għamla. Ovvjena tkun tafa għamla. Isma, għale ejo, għajnu ftit lili, tlieta weqfin, tispiċa bil-u. Il-werqa li tinsaf fuq il-bandira tal-Kanada. Ah, kannabis. Mhux kannabis, dik il-maple. Tispiċċa bil-u, ja ħasra. Mela kannabu. Mhux kannabu, mal-kipida. Maple, imma forsi bil-Malti maplu. Ma, din fejn ġibta maplu. Ma, x'injoranza. Injoranza jien naħseb għal inti ġbal titkaċċa minn xogħlijiet. Eh? Sinjal li għarafni, la tammejtni miegħek. Isma' ħajjina fuq kollox ma nifhimx fil-wera, dak xi biċċa ġardinari fem fil-wera. Jiena diġà għadtilkom. Smajta, smajta x'qaltlek biċċa ġardinar. Kont qed ngħid għall-Melkipedia jiena. Guys, jiena diġà għadtilkom cannabis. Tibqax Mary! U inti tqos xejn bħali? Tqos xejn bħali, inti bdejt. Inti bdejt. Inti bdejt. Inti ftakar lilli. Ma niftakar xejn, inti bdejt bħali. Jo, għalet bdejt għalet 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 Issa ibdiet, ibdiet. X'qed tagħmlu eżatt? Owen, what does it look like we're doing? We're arguing, how ridiculous! Pro, seċ ġbilt attività dik. Għax ma nġiex naqa maħkom jiena u kol, mela. Mela, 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 nuta laħad iġi ma l-anti u kol, rridun għasmu f'żewġ gruppijiet. Owen, jgħamlu. Għum tim sta t-nej. Mux ettejt ma nolita jiena biex nċajt t-nej dilkom ninaqat maħkom ma tarax, ejja, rridun nibdow il-programmi jiena u inti u minn emmek u intom t-nej da xolkom f'taħt il-kutra u mu minn emmek. Bil-fors rridun namlu hilluma u f'bart. Ara l-oħra, bil-fors rridun namlu mela. Mux ċadarba noħdu. Ma tarax toħdu f'ismani. Umu għaxa. Toħda sekk, mela? Toħda sekk, xieġifieri toħda sekk. Mux dritti għaj. Dritti għaj kek kumma tiflax dritti. Ma, nejla għandi għafi tensjoni. Ma għandek xej tensjoni, eja, u minnem għan nibdow il-program, intom morru fuq xorkom. Inti fil-ġnin u inti Viola, eja, fuq postok. Eja, kolħatta l-xolu, għax ek sabiħ għal-ġurnata tkun produttiva, mux toqod bil-edemmek taħt il-kutri. X'enerġija għandhom, eh? Kemmu ma' mimlin enerġija. Signori, Show of TV ħajibda b'mod uffiċjali minn hawn u ftit tal-minuti oħra. Ħamorru għal-waqfa żejra ta' riklami. Dak tiġa ġew il-mistednin. Ġew naqrak min iesom illum. Min hemm? Min? Ara. Waslu l-ħwejjeġ, is-soltu. Waslet il-Londri. Viola, Manolita, Fej marru dawk, waslitilhom il-Londri. Ħammorru għal naqra riklam inkun ma komminaw ftit ieħor, waslulkom il-ħwejjeġ. Flimkien ma Hyundai. New thinking, new possibilities. Let's go supermarket. Sera ta' tajba ziz telespetturi nsel milkom nil-għakom għal Show of TV minn jaf kif tinsabu mgazzin jow fuq xie sofan bxie kutra, bxie kikrate, jow nkella fuq s-sodda mxħutin relaxed, mustajt xoll xie fuq iktar dettalji xieqat jġri, għamlu li tridu l-importanti li teqpaw s-segu Show of TV. Signori, nilqa mill ewwel ħdejja lil dik li kienet imgazza taħt il-kutra biex żgur ma taqbadix bruda. Signori, la Monolita!
Għalli. Għaxin hobba diska. Imma l-għor għan għan għaddejjien, ekku għat għoda sekku kol. Għaxin bħatjien għak għan sinitħol fija, da fifek. Mbat la tibda tibda, kem bħal tarmata bil-mikrofon. Għak għandhom ikunu la fija. Bixxalla. Ismani. Performance. Permetti li nirrimarkalek li you're looking amazing today. Vera tidher tajjeb. Għalfejn tħares lejja b'dak il-mod? Komplija. X'in kompli? X'soltu ma tittini kumplimentu mbagħad titmejjel bija. Uaj, ma Manolita, mel inti persuna li toqgħod titmejjel bija. Ħara. Uwejja ħajma niċċajta ejja, ejja, le ma vera tidher tajjeb ħara kemm qiegħed tleq illum ara. Ikxef nara ejja ħalli jara. Palissa Manolita t-telespettaturi kolla jkunu fuq ix-xwiek biex minn dak il-bib jaraw il-mistednin tagħna ġejjin. Inti fiex qed tilhom jiġu? Li ma tilħat jiġi llum. Ma tilħat jiġi. Le, fimnit ma tlix ħadd maqalli biex ngħid il-ħadd. Le, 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 sekonda naqra, inti suppost kellek iċċempel il-Pauline u l-Wayne, tgħidulhom jiġu hawnhekk illum. Le, inti ma tlix biex inċempel l-Pauline nuqas il-Wayne. U wejn u Pauline min huma? Uaj ma wejn min hu, wejn ta' espresso. X'iku? Uwejja, u Pauline ejja tilha l-Pauline biex tiġi. Mini. Poli ta' strada strettet tilha biex tiġi. X'iku? Ejja, ha ha ha, very funny, very. Sinjuri għalikom! Wayne u Pauline. Hello. Oġbok? Ħafna. Vera, sa' ma' kanna l-ġnina, ra' ma' kanna l-ċinja. Jina qbattu poġġejt, sa' ma' veri għajahdi għapolin. Filet hom. Filet hom. Isma' Pauline. Ah. Top tisfen. Iva. Top tisfen. Imma ma' nistax ma' nafx nisfen storja oħra ma'. Isma'ni. Musa għanni ħabba wara subaj, inti l-kbar waħda minna. Thank you. Hawnhekk. Kif tilqagħhom il-mistednin? Għadik kemm għandek kemm għandek sabiħ. Pauline, fi żminkom fejn kien moda li tmur tinnamra? Xi ħaġa kulturali dik fis-sens jiena ta' sakarhom fi żmienek. Fejn kont mort isfen, għal bdow minn hemm, fejn kont mort isfen? Suffara nisfen missieri. Veru, kien ta' disciplina. Mela, l-ewwel darba li iddeċidejt ngħidlu leħ, għadd jien għandi 18, ħan oħroġ ħandum sal 11, kien qed sa tieqaf qalbu miskin. U għadlu ħammur l-Stones, id-disco, bu ġibba fejn llum hemm cinema. Għatlu niġi l-ura fil-11. U għara fil-11, bun kont id-dare. Kont sa' sikku, għara fil kont mur tin-namra. U għajja id-dinna. Għabel konna, fil-dissa li timmur. Id-dare ti għaj kien għara moħħu miftuħ, għax kien joħroċ u għek. Imma fil-dissa bum, jek ikun ftali restoran, ftali bar, id-dimmur id-dimmur tin-namra. Fil-tminiet u għafsina. Fil-xemur fil-xemur. Fil kont mur tisfew, għajn, inti kont mur eksis. Ija, menħa. Unu zaħiriz ta' wittilaj. Fil-kju għattim buru. Il-reeds. Il-reeds ta' wittilaj. U fej kont mur tin-namra inti? Jo, Hastings. Hastings, eħ, għal-veduta mela. Kemmu romantiku, era. Jina, importek naqbat niftaħ il-prezenza. Maċa l-ġibni u l-kom? Sekonda, għal-minu, ma ħanibdew minnem. Din, tija, għal-Manolita. Eħ, għal-Manolita, tija. Għanibdew minnek. Blejdzi, bġin ħelu. Dan għalija, ġviri. Mux jina zil, tuta dak. Mela minn għaz. Nejla kħedit konna għara maġġi, għat il-mari t-tila minn l-pjaċir, għat il-għab bismam murġi d-fidi, għat il-għad xsejli xaħġa. Ok, ġviri, il-mara tijak Andrija. Andrija, Andrija. Ġviri, Andrija, fejn Andrija? Di li t-wassal li xie messaġ bija? Xina kħedit konna xaħġa. Kħamil imma t-xribi, Ma konċ nafxen, ma għenni għedek id-dħi. Ġifiri, jina ħajti bizi. Ma insomma, pratika, u fl-istess, originali. Le, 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 u disposable. Għed nassumi li la di kal-Manolita, da kalija. Da kal, eħe, għalij, kara, għara xnu maħalwin. Xkilla barta li nxir, Poli? Ejjej, jina t-ġaħat li għafek u għalli għalli fidi. Ma kelli xċans, l-istess. Ismani, pero jek biblej trittaddi messaġ bdi, x-messaġ trittaddi? Mandi xie dik xol xol bija. Biex jisoddu miħrom minni kummija. U da' skem mu mażar, da' uġdaħx ix-tużom. Issa sew. Ma nafx, ismani l-għalli.
Halloween, eh? Grazie, exactly. Napprezzaw, proset, eh? Per esempio, ton xort ta' trabi. Mux jissib kollox. David Grosso, eh? Originali, eh? Tom tinqalaw. Grazie, però napprezza l-qalb kollox, eh? Fum mux jek. Sida, isma bħalkom, eh, ġviri, f'dan minit lajt rigali għat imdendel emma ra teċ kamu għal-qalbi. Għax ma l-lita, id-deċedet li t-tini da' sabir, sabir. Sabir. Ejdu l naqra. Jina ħassejt li għu għandu bżon. Għatta naqra ħin, wahdu jilab naqra li għu n-nifsu. Għax għandu stress. Allora ta' nidart bord. Timmir. Jaqqas ruħ ta' manzu għax bla bila xtejt ta' sabli għan. Mira. Jina xta' t-nżanżana maħkom għek t-dej. U jek namlu xelu badar. U mela, jgħalla bura badar. Importanti għat ma jgħat warajja. Pero għan ejdil kom għara, għan namlu naqa darts, bnaqa differenza ta' jibħan għan għara il-tomatana, tomata show of TV. Għal kull numru għanna domanda differenti, skont fejħadġibu ovvjament id-dart. Jek torqot? Permetu lekin, u marra għana ħsibna u koll jekk intom torqtu il-ħajt sejrin nattu l-isbal jew kella namlu iktar evident l-isbal billi ħad naħsib printjajna ftit ritratti tagħkom tajjeb u kull fej sejrin torqtu intom ħawwaħluhom mal-ħajt biex ovvjament nuru. Ħamlu fikom mela. Tajjeb. Isma, min ħajibda? Ladies first, ladies first. Jien naħseb li Paulina għandha. Paulina. Xtuħat jibqa bil-qeda u imma. Pero biex għamil lek il-kuraġġ, Paulina. Intimur emmek? Eh. Minn fej, minn hemm? Imma hemm xi marka jew hekk xi. Minn hawnhekk ejja, jien naħdu għamil hawnhekk. Le, nara, nara. Ara, biex nurik ara titħamel il-mira hekk tajjeb. Tagħmel hekk. U tgara hekk tajjeb. Ovvjament tipprova tidħol fiċ-ċirku mhux bħali, però f'dal-każ kien jgħod number 4 xorta. Tajjeb. Tlaqna? Tittamel trajil għanek tirċomel. Profa trajil, eja. Kem għanna, kem għanna kull wieħed? Tlieta kull wieħed. Tlieta kull wieħed, tlieta kull wieħed. Eja. Smistija jina, bħiċo. Ej, numru 16. Ċafkulli, hedi, ta' l-ewel. Brava, brava, ta' qabel l-ewel darba. Isma, poġġi bil-qeda biex naraw id-domanda tiegħek se tkun. Eja, ġan tibdomma bil-qeda d-domanda. Ejja, poġġi, poġġi, poġġi flok manolita fil-kas. Il-domanda, xitejt? Mela, xini l-aktar ħaġa kattiva li għatqet li l-ċaħat? L-iktar ħaġa kattiva li għatqet li l-ċaħat? Forsi f'xi rabja. Jien il-rabja u ħames minuti wara nkun nsejt ċart. Ġifieri, problema. Ma tgħidu lek nar tat-tibet. Eżatt. Puff, u jispiċċa. U jgħaddilek. Siri, jekk għadx ħaġa kattiva li xi ħadd ma nafx. Meta nirrabja, nirrabja u toħroġ ir-rabja, xorta noqgħod attenta li ma weġġax, jekk jista' jkun. Interessanti di, eh? Imma jista' jkun li xi darba weġġajt li xi ħadd u ma nafx jew il-memorja hekk paqpum ma t-tinix imbagħad ngħid illallu. Kem nixtieq kieku reġġa dik lura. Naħseb li hemm eħe momenti fejn. Ma jkunu tal-mumentu da sejk jgħidu. Fl-opinjoni tiegħek, liema hi l-aktar kattiva Sahara ta' Snow White jew il-lupu ta' Little Red Riding Hood? Minnu l-iktar kattiv, Sahara ta' Snow White jew il-lupu ta' Little Red Riding Hood? Isma. Nemmen l-Sahara ta' Snow White. Il-Sahara ta' Snow White. Wejn, inti issa li għadek kemm isir missier. Eh. Ġaj bdejt isir familjari ma' l-istejjer hekk ta' ma' dawn il-ħrejn. Ma' s'issa mhux Snow White u hekk, s'issa daw hemm jien naf. Ta' Little Red Riding Hood kif inhi l-istorja jekk malajr jgħidilna malajr malajr. Little Red Riding Hood mhux dik it-tifla li tmur fil-foresta. Eh, mbagħad timur fil-. Mbagħad imur il-lupu. Fis-sodda jmur il-lupu. Eżatt. Tiegħek tuffieħa. Le, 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 tuffieħa Snow White. Għax jiena s'issa mhux dawk Twinkle, twinkle, little star. Mela, neħdu ħsib li n-organizzaw l-ek naqtib bil-ħrejjef, għalli jessa ovvjament n-organizzaw uħek. U inti, Polin, bħala nanna, suppost after akkontom, il-fairy tales. Ġejk, ġejk, għamil xur għandu. Għamil xur għandu. Mama, bdejt sa gaga nejdu. Eja, meja, jwejn, għalli naraw naqrinti l-ma numru sejrin naxxelek torqot. Darts. Kif inti bil-mira jek, mat normali? Ejba. Memħat t-wara. Le, memħat, memħat, memħat. Għala ġeja. Mela. Numru 13. Numru 6, numru 6. Mela ħansib il-numru. Numru 6. U għadan, mela. Tinis wahda t-ejla. Le, faċli. Adġettiv wieħed li jiddiskrivik.
Sempliċi. Inti sempliċi? Jinek kienu. Jinvel xaffari bombastiċi u għek mi għaj. Ma nħossisu. Pauline, jekk nagħtik żewġ aġġettivi, li ma tażel li jaqbel iktar għalik, kalma jew nervuża? Kalma. Kalma? Però mbagħad jekk taqbiżlek. Imma kif attent nhar tattibben, jekk taqbiżlek kun qabżet. U meta taqbeż mhux taħba. Ibża. Mhux taħba, imma kwarta kollox. Nasej. Lilek ma kalma ukoll kalm imma ma taqbiżlek bl-ikra. Jina dejjem kont kalm imma dan l-aħħar. Titnervez? Naħseb bis-sitwazzjoni tax-xogħol. L-istess qed jitliktar. Iwi, iwi, iwa, ġifieri jkun hemm sitwazzjonijiet u mumenti li għall-aħħar tkellem meta. Ta' biżlek, ġili ta' jċi daqqa ta' ponnek, ma' tkun xidaw il-momenti. Mux inxaħat, imma. Il-ħajti, il-ħajti, il-ħajti. Pero ġili laj daqqa ta' pon. Ġili laj daqqa ta' pon. Għatma laj daqqa ta' pon. Għatma laj daqqa ta' pon. Le, ta' me, din ixi għatma laj daqqa. Le, ma' nafux, għatin sa' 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 Le, jien meta kont rabja kbira ma stajx nitkellem, kelli marfa fidi u ġiet out. Tom, zaħt. Poli, imistakin tirtati il-kolp li jmiss. Tlaqna, ħanaraw naqra. Sagda, ma kajni xil-ħajt. Għadna le, għandek numru favorit, Poli? Il-ten, naħseb il-favorit. Għan niprofaw għalih? Ejja, prova. Jina, sefajna xilek, ejja. Ma kellim tu ismi. Mela, ċi iridu naraw question? Għal-ħajk. Maħaj, sekonda, mela, għawahlu u ladi, għaxraq tet il-ħajk. Eżat. Kem neħdu naqra ħsib. Għawħansib. Garax għal-issa. Jek joġbok, erġa prova. Enarġa, xorta. Mela, mela, sa' kem jirrexxin, no? Sa' xin għanna u ġibin. Tibżax, sa' għadda xin uffkollu ta' għanna. Ej! Dak huwa number 18, ħaġġib il-leċenzja Poli. 18. Leċenzja ġibta ta' 36. Ta' 36, veru Poli, ġib il-leċenzja. Id-doppju. Eżatt. Ġib ta' 18 ta' 36. Id-domanda xi tgħid? Kieku kellek tispiċċa fi gżira waħdek li ma żewġ affarijiet l-iktar bżonn jużi tieħu miegħek ma tistax tieħu l-mobile jew mezz ieħor ta' komunikazzjoni. Din mistoqsija kont nagħmilha l-istudenti tiegħi u konna nagħmlu diskussjonijiet fuq issa b'daqqa waħda. Kiegħi tal kollox. Però jekk tinqabad fuq gżira kapaċi tista' talħut. Min jien nixtara kemm il-kapaċi għandha fejn weġi b'għadi. U tiekol insetti kieku tispiċċa fl-istat ma m'għandekx tiekol. Ma tikolx wejn laqas. Ara, ara, issa bżaqna mimlija ngħidu le. Emmek nemmen li niklu. Dasalti kol insetti. Emmek nemmen. Għaw pajizi li jiddelettaw, eġ, l-insetti l-Asja, eżempju. Għaw event. Mandiġ li kittib ta' kultura. Għaw event sħiħa, lejn għatma mort. Imma għaw event issir l-Amerika kull sena ġifiri fejn il-menju huwa kollu insetti u affarijiet hekk huwa ġifiri. Jgħidu l-wirdin it-toma tagħhom passaj ta' tiġiġ. Ek jajdu, ma nafx. Kollox passat. Ma nafx, ma nafx. Kollox passat. Ma nafx, għax kil flok. Naħdaħom igermu. Flok xie saqajn ta' tiġi. Flok xie saqajn ta' tiġi, sa' kil xie urdina, ma nafx, ġifiri s-sanaraw. Wayne, prepara il-mira tijak, nitolbuk. Ma ħelu ritrat tijak. Wieħed, nejn. Għannaħu, għannaħu, mux fuq. Dak mal-ħajt jott, ġifiri. Għandi kulli mal-ħajt. Eħe, mela, għu ħallek il-ritrat tiegħek mal-ħuwe. Pan għaremmek. Le, ma memmek mbagħad ma jqbadniex rikordju għajjar mal-ħajt. Ma jimpurtax issa naqilgħu il- Eh, ora, jtiġi hemmhekk. Dart board. Ma x'naħlu għażem prova ġifieri. Mela, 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 nerġa'. 15. 15, mela. 15. Meta kellek 15 biex tista' karwen x'għamilt kont kellek 15. Għamilt low levels. Mux ta' 15 kont naqa 16. Ekku. Li ma hu l-eroj favorit tiegħek superhero ġifieri. Superhero? Eh. Superhero. Mhux xi karattru ewwel, ta' jiena li qed tkun hero bil-biżjeta. Daw in-nies li jkunu ġarbu xi ħaġa fil-ħajja tagħhom u jibqgħu għaddejna. X'ina xi kultant ngħid kieku tiġri lili. Mela. Onestament, ma nafx nagħmel. Dividi daw li jkunu metulhom it-tfal pereżempju, daw li għaddu minn xi mument vera diffiċli. U tħares li hon tgħid għall-grazzja tal-la baqgħu għaddejn. Għax kieku tiġri lili, onestament ma nafx nagħmel. U jekk naqilbu fuq il-fantaxxjenza, fuq il-comics eżempju, kont dilettant tal-comics meta kont żej. L-iskla kien inqas mhux jagħu.
minnu, qatt ma tajt kasom. Veru, ma kontx tagħti kasom. Qatt ma tajt kasom. Ma kont tħossok xi superhero inti forsi? Le, laqgħa sejt, lekin sempliċi. Inti, Pauline, fuq superheroes, kif inti? Tal-comics? Jien Wolverine joġobni. Rajt, Pauline. Għasnaf minn huma dawn. Għasnaf minn huma dawn. Għaliex joġbok Wolverine, tina raġuni. Għax ara, il-motto ta' kull superhero with great power comes great responsibility. Uwu, kellu kol a lot of pain, and through the pain, baqa il-weġat tiegħu li taqbel ħafna malijiet tgħid inti superheroes tal-ħajja. Il-weġat tiegħu komple u jtuħ is-saħħa biex ikompli jiġġieli. Ħajkonna mmorru għar-riklami, però qabel mmorru għar-riklami, kieku kellek tkun superhero? Pauline, min kont tkun Catwoman jew Wonder Woman? Nice because sexy daw kienu. Sax nimmaġina nella waħda u laqqa soħra bċi ketsu dek. Minix pikita nice bieħ. Nice bieħ. Mela ġurnata għada u ġurnata l-ohra. Xamor għal waqf zero ta' reklamin kudu ma' kominna miftiti ħor. Pawel. Mela wasal l-ħin ukoll ta' Fjur di Vita, lek nistaw npoġġu fuq il-mejda unek. Manolita t-preparanna kamparitonik. Għas-saxħa ta' xiex ħanġorbu l-lejla, wejn? Għas-saxħa. Doni? Tassena? Tassena? Tassena, insomma, da' għadhom. Jo, ta' xogħol, ta' xogħol, xaħna naħseb kollha naħdmu ħafna ġifieri. Għas-saxħa ta' xogħol, u fl-opinjoni tiegħek Pauline. Għas-sena li għadha kemm bdiet, u għas-sena, għas-sena, saħħa, cheers. Qabel ma nkomplu, jiena ħassejt illi qed inħoss illi wasal ħin illi naddi naqra għal dik ir-rokna edukattiva tiegħi. Nilqakom għar-rokna tiegħi edukattiva diskussjoni frotta li nfakkarkom illi ħloqnija b'domanda tal-poplu. Mhux hekk jiġifieri n-nies minn hemm barra qegħdin jistaqsuk għal din ir-rokna daqshekk edukattiva. Mela, qed ikollna respons vera tajjeb jiġifieri, daqqa ħafna. Intom, mid-diskussjonijiet frotta jew ħaxixa li s'issa kellna, liema waħda l-iktar li qalmitkom u edukatkom? Jien naħseb tant impressjonaw ruħhom b'daw id-diskussjonijiet li qed toħloq inti li wis probabbli ntilfu f'liema l-iktar waħda ġbithom. Biex diffiċli, jo, biex ta'. Ħafna diffiċli. Ila li, punt interessanti. Infakkarkom eżiste l-espett, eżat. Infakkarkom eżiste l-espettaturi li din ir-rokna tibqa' ħajja permezz tagħkom ukoll. Ġifieri jekk tixtiequ tgħaddu l-opinjoni tagħkom, ibatulna email fuq diskussjoni@opinjonifrotta.com. Pauline, nixtieqek tiftaħ din id-diskussjoni, inti l-opinjonista tagħna llum u inti wejn ukoll. Illa lix inti soltu Owen dejjem taqbeż fin-nofs u tuħu l-ispazju tal-opinjonisti. Però għandik iċ-ċans jekk tixtieq tuħos hemm f'din ir-rokna tiegħi. Tajjeb, serjetà m'hemmx waqt ħażu fiegħek. Però stenna ċ-ċans tiegħek għax qed jagħmel. Pauline, għandik l-unur tiftaħ din ir-rokna, iftaħ wejn jekk jogħġbok din hija serjetà. Iftaħ naqra l-Olli Trej ħa naraw il-frotta ta' din il-ġimgħa. X-seri tkun? Tibza minn xaħġa, Pauline? Jien, ma naħsibx. Frotta, jowek, ma tibza xaħġa. Ma naħsibx. U minn jibza minn ġobom, per eżempju, ma ta' bħus frot. Dak xil kiju, jow. Eżat. Pauline, taf xin il-kelma l-oħra li sem li jħor li għanda l-kiwija? Bkont ma finsejt. Inti wejn? Kiwi frut u? Isem iħor. Eżat. Il-Chinese gooseberry. Chinese gooseberry. Mux kullħat kiwi għajdi laħan u nejdu Chinese gooseberry. Għadi sorti nafri ja kiwi. Owen, tibdix tuqqad il-rokna għazzufiet. Għanda raġun, jek jissejja Chinese gooseberry u kol. Issa, ħagħuħra, il-kiwija. Inti għanda xie sinifikat filosofiku fħajtek il-kiwija lik? Filosofiku le. Wejn, ħanka ċikmu fuq il-panel. Mid-daħqa ta' wejn, issa tfakru f'xaħġa. Le, la, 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 nħobba, la, natikasa, ma. Jek tixtieq iżomma f'idejk u ma m'għandix involvement f'ħajti l-kiwi. Ma tilabx parti minn ħajti. Le, le, la. Ix-xewwek naqta. Ix-xewwek naqta. U x'sinifikat filosofiku taħseb għandha? Le, filosofiku ma naħsibx li għandha l-kiwi. Nistgħu jekk irridu ma naħseb għandha. Indum unġebdu għawis. Fimtek, inti m'għandix. Le, f'ħajti ma titħol assolutament xi. Li tfakkarni fl-steak and kidney pie, per eżempju? Tiġi tajba, jekk tagħmel steak and kidney pie bil-kiwis, vera? Titfalix kliem fħalqi, meċ nagħmel steak and kidney pie bija. Għax din tiġbaħ il-kilwa, isa kilwa. Allura tfakkarni fl-steak and kidney pie lili. Tfakkrek xi ħaġa?
oġġett. Pauline, ma nkeċċekx minn fuq il-panel. Xiġifieri, inti qed titlobajk il-kiwi tqabbel ix ma xi ħadd. Eżatt. Ħanqabluhom man-nies issa l-kiwis ukoll. Issa patata, o patata ġdida. Issa patata da tilhom il-ħamrija. Eħe, inti jew inti x'taħseb? X'naħseb? Ħanqabbilha ma xi ħadd jinaf ma ma. Pereżempju jiena vera tfakkarni fik Owendi għax għandha ftit ċar u tniggess. Għaliex ħanejlek, jiddispjaċuni sinjuri ħajkolli nagħlaq din ir-rokna għallum il għaliex Owen qed itellifni. Ana se nafżak, bosta nerġa' nagħmilha din rokna. Mhux hemm mhux se terġa' tagħmilha. Le min issa nerġa' nagħmilha din rokna. Ma tridx talaqa ġifieri hekk il-ġingil ta' sur. Le anzi ħanagħmilha din rokna u darbora ma tkunx int fiha Benin. Int ma tkunx fiha. Grazzi eżist l-ispettaturi tal-li kontu magħna diskussjoni frotta tkun magħna il-ġimgħa d-dieħla. Jien nissuġġeri lek li jekk tkun trid tibda forsi fuq espresso xi diskussjoni fuq il-frotta. Frotta, u tkun trid toħol manolita. Nistgħu nagħmlu l-frotta tal-ġimgħa, pereżempju. Ifhem, jiena nixtieq ngħinek, però. Jew biex tiġi kuljum, frotta kuljum. Però taħseb illi l-udjenza ta' filgħodu hija matura biżżejjed għal dan tip ta' diskussjoni? Mela. Taħseb iġifieri. Għandna l-ċetta l-Doris il-Mejda. They can handle it. Da, ovvja. Isma', Pauline, inti għalliema. Ma titħajjarx eżempju mal-istudenti tiegħek. Hekk taqdilhom xi konverzazzjoni fuq tgħallem il-barranin le inti. Hekk taqdilhom xi diskussjoni fuq il-frott. Isem, nalmuħ il-frott biex jgħiduh l-Ingliż, per eżempju, ma xi kultant ikonna naqra burdata ta' ċajt ngħidulhom kif jgħiduh bil-Malti. Ma tidħlux deep imma. Le. Iċ-Ċiniżi x'taħseb kieku hekk? Inti trid tmur biex jidħlu deep. Eżatt, jidħlu deep fuq il-frott. Taċ-Ċiniżi kieku taħseb x'taħseb jinżilhom tajjeb. Mhux kulħadd għandu moħħok. Le, dik żgur. Imma lek nixtieq ngħidu ka fint il-kumplament jiena tani sembarra. Nismek, nismek. Iċ-Ċiniżi ngħidlek il-ħawħ jien eżempju wara jinżilhom tajjeb. Attara tidħol fih għalfejn. Iċ-Ċiniżi ngħidlek il-ħawħ. Ekku, ma nafx għalfej għandi feeling lil-ħaw, jennaf xiktar, xtib ta' studenti oħra. L-Svedizi, per eżempju. Dawk il-biondi li jġu jitan fil-sajf. Li ma frotta taħseb tinżilhom tajjeb, Poli. Id-dullih, bettija. Skom xi bettija. Għaxi semni dak il-frottana, hello, Sajfija. Isman, jena l-ħosli d-diskussjoni jett taqbad tiġi kemm xej tqila wis għat telespettaturi tagħna u għalhekk għan fuq il-moment żgħir mużikali. Ħanaddu mill-ewwel sa biex niltaqgħu ma' The Busker. Did you flinch? Did you care? Did you look? Did you stop and stare? Your brand new hair. Local boy, local news. Power lines hanging boots. Fireman with a crook cut loose. A local boy shoes. Cadillac, businessman dressed in slacks. I'ma buy one for us when I get back. A big Cadillac, wave to all your friends. Never leave you again. Would you write? Would you call back, baby? Song. I've been gone, but you're still my lady. I need you at home. Romeo, Juliet, Belkin in silhouette, making O's with a cigarette. Juliet, flapper girl, flapper girl. Prohibition and curls. Hair of gold and the neck of pearls. It's Flapper Girl. You can wave to all your friends. Never leave you again. Would you write? Would you call back, baby? Yeah. I wrote you a song. Gone, but you're still my lady. I need you at home. Cause you hang behind my door. Ain't got a home anymore. Would you
you a song. I've been gone, but you're still my lady. Yeah, I need you at home. Lovers come, lovers go, lovers leave me alone. She'll come back to me. Għatin saqsik, Polin, kieku kellhom jikkreaw film fuq high-tech, xi semmih? The greatest story ever told. U taħseb li kun ġeneru horror jew komedja? Mela. Jew kummedja ġifieri. Probably. Kummedja taħseb. Mill-bidu sal-aħħar. U inti wejn? Titlu ma nafx, imma jien xi ħaġa serja ta' mhux kummedja. Mhux sempliċi ġifieri. Xi ħaġa sempliċi. Fil-verità ma jistgħu jagħmlu xejn ġifieri, għax m'għandix għalfejn jagħmlu fejn. The simple life of a little boy named Wayne. Aħna tal-kottonina ta'. Insomma, ecco. Pauline, hemm xi film li rajtu u erġajt rajtu u erġajt rajtu u erġajt rajtu? Hemm ħafna films li pereżempju jekk ngħidu musical inqażis il-kulħadd My Fair Lady u Fiddler on the Roof. Jekun ma' musicals. Mbagħad films naqra, pereżempju dal-aħħar arġajna rajna Clockwork Orange, film kattiv u film weird. U jkun hemm momenti fejn ma niflaħx narah, imma tantu xi ħaġa. Biċċarti hux vera. Li u jien għandi l-lussu li għandi l-Isaac id-dar ħmana ġifieri, bda jgħid li għara ma' dak ix-xott u għara dak ix-xott u għara dik xott waħda. Isaac it-tifel xejn. Isaac it-tifel tiegħi dak żgħir huwa kameraman. Allura. Allura tiegħu tifli. Aħna li nkunu. U japprezza x-xogħol, eħe, u japprezza, aħna aħna interessanti meta taraw film id-dar, u japprezza x-xotz u l-kamera work. Jien nibda moħni fil-dialog. Allura bejnietna nkunu isna. Production house. Board ta' kritika. Board ta' kritika. Inti wejn meta kont żgħir, kien hemm xi film li vera tara. Hansel and Gretel, tiftakru Hansel and Gretel? Tal-li jmorru għaw ta' s-saxħara, ta' ċikkulata. U xiktar għed minn favorit? Over the top. Xiktar? Cartoons kontu taraw meta kontu tfal? Cartoons, Pink Panther, per eżempju. Kontu fissat fuq Pink Panther? Għomu ġi fissat, jim fuq xejn minn fissat. U għadek għek il-diskati għaw għajni s-semawa naħra? Kien jamlu xil ħamsa ta' Horn of Sinarma li. Iġveri għadek minn dak il-tip li toqt id-doqqa jela l-għand l-Andrea d-dar, il-Pink Panther, tasal id-dar. Le? Għax id-doqqa jela Pink Panther. Ma' xo, forse pa' kif nasal id-dar, kif nasal id-dar jena bagalja, basket, xie għabfajja f'ideja. Nibqa' dijek. Forse id-ħollek, bil-mela. Ta' pars Inspector Clouseau. L-iktar jek tkun ġewa xi ġurnata xor. Tal-bizza. L-iktar film. Olje Benji, per eżempju. Olje Benji, ma kien jispiċaqat il-ground. Ma kien jispiċaqat il-ground. Pauline, hemm xi film romantiku hekk li vera tħossu li mislek qalbek għafaslek qalbek, eżempju, vera bkejt waqtu? Ma kemm qed issibuni fuq siq waħda jien għandi ħafna. Mhux ma niftakar. Mbagħad issa mbagħad l-amur id-dar il hekk ieh ara hekk. Imma tibki waqt film ħa nibdew minn hemm. Iva. Tibki. Inti wejn tibki waqt film? Iva, ta'. Per eżempju, unik pjaċ nagħmel connection dejjem. Per eżempju, again, top of my head issa ftakar f'Titanic. Tant emozzjonajt ruħi, mhux bil-film, għax il-film ma nitkellmux fuq. Imma dik ix-xena fejn kien hemm dawk iż-żewġ tixjuħ li indunaw li mhux se jsalvaw u rrassenjaw ruħhom u għadu fis-sodda mal-qin flimkien jistennew il-mewt flimkien. Jintafmeċ. Ma. Jinkonfer ħafna ta' s-silsilit Malti meta kon żgħir. U meta nħarqet il-villa ta' Ipokriti. Ħatta bikbira, jew. Ħatta bikbira, vera. Kien ħatta bikbira, xi nkunu għandi rekord is-silsilit kollha. Missitlek qalbek. Dawk hemm sigriti xi nkun naf. U meta nħarqet il-villa. Missejr, oh, hekk. Is-sigrit da, peress li inti kont fan forsi tifhem tagħhom. Għalfejn kienu jqumu minn filgħodu tibda jkollhom xarhom bl-upstyle xi jagħmel. Ma nistax nifhem, ma nistax nifhem, ma jiwa daw kont naqra fejn. Isma' qegħdin nsemmu Titanic iktar kmieni huwa wieħed mill-iktar films romantiċi il-film Titanic. Hekk timmaġinak Jack inti wejn? Timmaġinak? Hekk tħossok taħseb li kapaċi poġġi l-klib kif kien ipoġġi jomu? Naħseb kapaċi, no? Jien ma tantx naf nirrexta, ta' li. Mhux se tirrexta. Ħajja vera, oh. Titkellem biss. Pauline, inti timmaġinak Rose?
انا ما تعملوش الشينة تقدي مش نعبي يا ملك سيسي قديم ونحليك وراي اسمعنا انا يدركم مش هنعملو انا اشتقنا نراو الفرزيون تا تايتانيك بالمالتي واشتقني كم تنتربرتاو الفوشيات تا جاك u ta' Rose. Ħana raw xena bl-Inglis l-ewwel tajjeb, ħalli nerġgħu nitħlu nara fiha mbagħad wara. Tajnik l-opportunità. Ħana mluha bil-Malti. Ma di di għandha vantaġġ. Fis-serjetà. Mela. U Titanic, żgħidu. Ħana raw. Hold on to the railing. Keep your eyes closed, don't speak. I'm not. Step up onto the railing. Sorry, I don't want to Il-vuċe, bis. Hold on. Hold on. Your eyes closed. Trust me. I trust you. Ara jien naħseb li s-sigriet hija biex tinterpretaw bl-aħjar ma tlidista huwa. Fejn ġejt li nista' ħin kollu iskom nifiskom maqtuħ għax huma kien kollu isom ħin kollu nifishom maqtuħ. Nista' mur naqra wara jien hekk biex nifan. Is-sigriet nidħol naqra fiha hekk. Tajjeb, issa t-tabu. Ma ħajkollhom imma jgħidilhom bil-Malti, eh? Isma' issa. U tkun nibqa' bil-qiegħda ja. Tistgħu tibqa' bil-qiegħda. Għax issa li ħajjiġri Uwa, laħi irġajt la l-filmat. Il-filmat ħajkollu s-subtitles bil-Malti, għalikom biex taqraw minn tajjeb iċ-ċelesti u ma kif ukoll ir-roża tiegħek. Jaqgħu bil-bot għandha problemi. Dota jrek imma. Għandna l-bot bil-problemi. Għandna l-bot bil-problemi. Tajjeb, nipprofizzaw. Mela, on your marks. Signori, nipprezentawkom. Mela, ħajtlaq il-filmat. Signori, nipprezentawkom Titanic verżjoni Maltija. Zomma railing. U zomma jnik malu għaw d-bisha. Issa, tella sa' għajka jgħajet bżax poli. Zom so, ma t-murx. Ta' għaj il-kelma. Għara zomma jnik malu għaw. Ewa. Ħadik. Tafdani? Ewa. Tafdani? Nafdak qalbi. Għalli li dejja. Issa, iftaħ għajnek. Eżatt, dik tal-mistiħ. Eġentir, wejn, eġentir! Xieġmel. Kemm aħna tajbin. Proset, eh? Xieġmel. Ħanejdlek. Kważi kważi, permettuni ngħidilkom qabbistu li dema, eh? Issem it-TV Awards dal-waqt nitfa' waħda, eh? Dan mhux verżjoni Maltija, eh? Da verżjoni kopjajna għal dawk. Verżjoni xogħol. Ismani, verżjoni Maltija. Konna differenti. Verżjoni Maltija, jgħid li tella sa' hekk nilu ma nsaffarx. Qumna alla da żmien hemm il-mel. Għax Kate Winslet kienet ħadet l-Oscar, għandna ħares rat lilkom. Raw lilkom biex ma kienx soħodha bikom. Għażibdew kieku qas għandha karriera. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Però wejn ħanejlek jiena taħx nimmaġinak lilek peress il-mara tiegħek jisimha Andrea. Immaġinak taro kif tajja ta' Adriana. Kif tasal id-dar Adriana! Isma' l-ewwel tajjeb għamil jenna, jiena naħseb li għandu jagħmel jenna. Ej, tfalu nqa' music, ej, tfalu l-mużika ta' Rocky. Meta rebaħ u fl-aħħar jgħajjet il-mara. Jgħajjet il-Adriana. Mara mhux Andrea. Ejdi Andrea. Għaġin id-dejja. Andrea, Andrea Marie, tibad. Għajti l-għamil, Andrea Marie. Andrea Marie. Andrea Marie! Rajt. Għamur għal għafa zera ta' reklam, kundu ma' kommin għu ftiti għal, pawem. Nilqawkom lures il-telespettaturi kif drajtu tajjeb ta' kull ġimgħa jiena magħkom il-telespettaturi dejjem naqsam ktieb li nkun rajt. Tajjeb li ngħid li ta' kull ġimgħa waqt ftit dejjem insemmi xi storja ta' xi ktieb li nkun rajtu li naħseb li fl-opinjoni tiegħi it-telespettaturi għandhom jaqraw jew għax ikun għamilli xi ġid b'mod partikolari jew għax tkun interessat nil-istorja. Illum id-diġġedejna li nagħmlu naqgħa xi ħaġa differenti għedna lil mistiedna li kienu ġejna wek intaqgħu magħna fl-appartament ednilhom biex iġibu l-aħħar ktieb li qraw. Fil-Kastija kwejn? Jiena ma dantx inħobb naqra ta' ġifieri jekk naqra bil-Malti preferibilment.
U dar l-axħar kont stidin xi nies fil-programm. U wara insomma, kienu batu li rigal, u kienu batu li dan ir-rigal ta' il-ktieb ta' Domenico Minto, għax jiena ħafna naqra ħafna biographies, jekk naqra. Biografija, ġifieri. Ġifieri hemm bej storja li għadni lura mezz. Għax minn dak it-tip li taqbad taqra u tmarajnek bik mill-ewwel? Le, jekk ħanibda naqra. Minn tafa fil-gallerija, l-kwiet u nqgħod naqra. Imma jgħid ikolli ċans biex naqra, nis-sens bħalissa. Ma tantx għandi ċans. Iġifieri m'intix minn dak it-tip li kif taqra żewġ paġni għax inti ġri li ħafna żewġ paġni. Le, jekk ħa naqra inti fa' kwiet imma naf li għandi l-ħin biex naqra jew fil-gallerija, jew fuq il-bejt pereżempju, hekk għal kwiet. Imma trid issib il-ħin għawi. Interessanti, Pauline, fil-każ tiegħek. Fil-każ tiegħi, l-ewwel xi ħadd qal li ġib l-aħħar ktieb li qrajt. U mbagħad xi ħadd qal li ġib il-ktieb favorit tiegħek. Kieku ġibt il-ktieb kotba favoriti tiegħek kont inġib il-librerija kollha x'ma nistax nagħżel. Bħalissa l-kotba li qed naqra huma kotba tax-xogħol huma fuq validation tal-edukazzjoni, bażikament qed nipprovaw naraw li ċerta ħiliet li nies għandhom li s'issa qatt ma tajnihom valur. Li ma sen. Per eżempju, inti jekk tmur fil-ġardina, taf li mi fjura tajba, ħaxixa ħażina, jien ma nafx. Mela, jien mill-ewwel narafhom. Jien ma narafhom. Mill-ewwel. Imma dawk il-ħiliet mhumiex qed jiġu valutati, apprezzati. U għet jissir ħafna pressjoni biex ċerta ħiliet li aħna dejjem ħadnihom for granted, nibdew napprezzawhom ukoll. Ġifieri qed naqra ħafna kotba minn ħafna aġenziji bħalissa minn barra u hekk. U l-letteratura. Imma għażil dal ktieb mhux għax l-iktar wieħed favorit, għax ma nistax ngħid dik dal iktar favorit. Imma sirt naf li dis sena issa dax-xahar ħaj joħroġ il-film version tiegħu. The Sense of an Ending, u tbissimt fil-bidu tal-programm għax din hija fuq storja fuq wieħed li il-memorja minn għalih għejx ħajja tajba, ferħan. Sakemm irċieva jitra u fakritu f'memorja ta' xi ħaġa kattiva l'għamel, ta' kelma kattiva l'għamel, għalhekk kattilkom. Asli kieku kontu tafu x'tib ħanġi. Ngħid kombinazzjonijiet. Kważi. Id-destin, id-destin dak. U din jisu ġabitlu l-memorja ta' x'kien għamel meta kien żagħżugħ li mhux vera, mhux il-bniedem perfett li qatt ma żbalja. U l-ewwel sentenza jekk tippermettu li ġifieri tgħidlek kollox. I remember in no particular order. Mela you don't remember if it's not in an order. Fil l-ewwel sentenza ġattik tgħidlek isma u attenta ta' għax in no particular order. Jekk imorru lura naraw din l-istampa nistgħu naraw naqra id-dem fil. Fiex ifakkarkom dan il-ktieb? Id-dem fil. L-iskola. Tiftakar xi isem partikolari li kien fih il-ktieb? Lina. Kien hemm Lina. Taf li qasd tfakkar. Waħda minn nit Lina kien hija sema żgur għad niftakar. Fi żmienek kien hemm id-dem fil. Jiena laħaqt l-aħħar sena tiegħu id-delfin. Imma mbagħad aħna kellna l-ġabra ta' war. Għadu jeżisti fl-iskejl. U f'ġabra ta' war m'għandix idea. U intom fl-oppetazzi kontu għadkom tikbu bil-blackboard? Le, attenta, zombie break. Le, pita zikelna, tarrigi mużbil, tarrigi domle. ċaġa interessanti dwar iż-żmien tal-iskola ta' Pauline li darba rakkontat li inti kont border u x-l-iskola. Għasom, missieri kien fl-Air Force u billi kien baqa l-aħħar erba' snin tiegħu għal-pensjoni minn ta' 79 meta telqu l-Ingliżi u x'naf jien. Tela l-Ingilterra biex ma jitlefx il-pensjoni u billi beża li jiena kont inkun fi żmien kritiku u beża li nibqa' lu hemm. Ġab l-iskuża biex ma jħarbatlix l-iskola u bqajt border u kont nitla' fis-sajf u fil-miniet dejhom l-Ingilterra. U bqajt border. Kont imqarba l-iskola poli? Kont ibża minn Delli. Kont ibża? Vera, kont ibża. U kont imħaltin subinu bni? Ta' konna żariwa sa. Borders imħalli. Le, borders, le. Borders get. Primarja jiva. Imma l-borders kun imorru skola normali mbagħad ma tfal l-oħra. Bid-differenza li wara l-iskola tilgħu fuq.
U ovvjament minn Italja hemm subin għalihom. Ma kienx hemm subin borders. Għattara għalhekk dal-problemi kollha fid-dinja. Kien hemm subin borders ġo skejjel oħra. Mhux għandna, mhux għandna ġo skejjel oħra. Problemi kollha fid-dinja għalfejn subin. Dal-problemi eżatt. Għax minn dik il-użar jifirduna flok jispenuna għad-draw witta xurxin. Għalhekk għaw dal-battalji dejjem bejn stessi. Imma isma' ninara, sekonda waħda, drawa ta' mara qatt ma tista' ssir drawa ta' raġel, bħalma drawa ta' raġel ma tistax issir drawa ta' mara. Biex jiġifieri, għalfejn raġel m'għandux ikun jaf jagħmel in-nail polish pereżempju. Iġifieri inti skontok mara għandha tkun taf taqxar il-leħja mela. Fimni hawn nisa jaqxru l-leħja u għalfejn le fil-verità. Taf taqxar il-leħja poli. Jien. Meta. Le? Ma tibbat bil-roda jew bil-preċiżjoni. Ma nafx, jiena s'issa naħseb li jien kalma, issa naraw. Ħaturini dal-waqt. Ekku għax fil-fatt sinjuri wasal il-ħin ta' leħja alert. Polin, Għawek għanna tletu ċuħ l-esti bil-leħja, tajjeb. Għawek fidej għand il-blejd l-antika, tajjeb il-xafra l-antika. Kif inti bil-preċizjoni u bil-roda? Xtara, għasnara l-blejd ma jien. Pero ismani, għawek għara ħna preparajna xo għaman biex ovvjament kif inti tkun l-estejt il-bicċa ta' xolti għak, kif tkun l-estejt il-xolti għak, nkun nistan nusħolom il-ċolti. U Polin, par il-wihet għaxina fi zmini kont barbir. Saħanna għasu bajk, sewa, għalli ġu flessibli. Eżat, u kull darba l-taxħar xun jifs. Minna. Eħe, jienet nibżel li meta namel pa' dak il-fon kollu ġej fuq wicċi. Ole, tinkwita, xani, dakara jina naħseb il-segretu għalli jinti tintefa warajħ, tajjeb, u t-qaxxar da s-sikik u t-taħseb li huwa il-witch tijak, tajjeb. Kollox għandek minuta, u rridu naraw f-minuta, kemm il-waħda ħirna xilek. Tifqa. Tlaqna! Għawek jisek bat il-ritmu, Polin. Għala, Polin. Kemmi tajba. X'taħseb, Polin, jina qed narak li isu kważi kważi. Mhux qed taxara sew imma. Moħbi. Moħbi, hu. Imma Manolita, ma nsawx li din hija l-ewwel esperjenza tagħha. Jiena barbier kont, ġifieri. Ma Manolita ġatlek, mhux kulħadd għandu moħħ. U ġvera. Ġifieri, għawek qegħdin naraw. Ma tistax tqis il-ħadd ieħor bil. Ma tisqabbel le rażuni, m'hemmx paraguni. Imnalla li dan il-modelli għandna li qed qaxxarlu l-leħja m'għandux xi ħtej għax kieku żgur li tiġà żvina mill-ewwel lawa għax kollox għad dritt. Għax imm'għandix. Kollox. Bla direzzjoni ma dritt. Għadlek ħajt l-ewlu fon għoddan. Infakruk li għandek tlet klienti oħra, tajk. Għal-est naħseb, eja nejdu li l-est, tajjeb. U naddu għattin wieħed, laqna. Polinina kont qed naħseb biex nsaqsik niftħu barber shopping għaw inti, però. Qed iddum, eh? Għadda l-ħin. Għadda l-ħin. Klienti ġittiju minn-ħin tagħhom tagħmel minuta. Polin, jiena naħseb li dan kien talent moħbi jekk trid fil-każ daw il-bżieża għandhom miegħek. Dar issa tajjeb. Eżatt biex tkompli. Tippratika jiena naħseb li wara dan il-mument fejn inti brillajt b'mod. Ħossni vera tajba. Prattika wkoll fuq Isaac it-tifel u raġel fakkarni x'ismu. L-Isaac ma tara. Ma jkunx irid. Għaliex, issa qed titħajr tiftaħ xi negozju bisħab magħha ma nagħlita. Ifimni, għalhekk qed ngħidilha xina hekk kien l-idea, però tippratika na aktar. Imma l-ħobs. L-Isaac qoxxar ilu. Il-ħobs tiħdil min jaf jieklu. Inti qed tgħid li għamil dak iż-żmien kollha jien ħan nidħol fuq iż-żarb ħan nilbes iż-żarbun tiegħi. Però jiena minn x'imkien bdejt mill-garigori ta' moħħ. Jiena minn x'imkien bdejt. Sinjuri wasal il-ħin ta' riċerka u wasal il-ħin ta' Fact Lab. Nilqakom għal kollegament ieħor ma' Fact Lab, jiena Mimi, u għal ġimgħa oħra ser inwaslilkom riċerka u dokumentazzjoni li għamilna flimkien ma' scientists u li Spinegals tiegħi. Tien il-ġimgħa rriċerkajna u ħani pubblika informazzjoni fuq nies li għandhom addictions jew tista' tgħid vizzijiet strambi. L-ewwel persuna li investigajna hija Adele Edwards. Mara ta' wieħed u 30 sena minn California. Din għandha vizzju hija vizzjata li tikol il-foam tal-cushions. Dan kollu beda meta kellha 10 snin
U flimkien ma' kuġin tagħha għal baż ta' tfal li kienu, bdew jomodu foam mis-sufan minn dakinhar l-hemm, jiġifieri for the last 21 years, għadel qabditu vizzju u mhux biss tomot il-foam tal-cushions, però tibilgħu. Xifti ta' snilu għadel spiċċat l-isptar u anka kienet ser tmut minħabba dan il-vizzju tagħha, il-mara tajt illi qed ipprova taqta dan il-vizzju, però fl-aħħar sena kielet mill-inqas seba' sufani. Persuna f'dan il-każ mara oħra with a strange addiction hija Bria ta' 19 sena minn Kansas. Bria għandha vizzju tikol ir-ramel. Hija tajt illi tħobb it-qarmiċa tar-ramel ma' snina. Bria tħobb tħallat ir-ramel mali kelli tikol speċjalment ma' chewing gum. That was like, oh my gosh, that is crazy, that's nasty. It-tfajla dejjem toħroġ b'kontejner ma' ħabir ramel u saħan sitra anke qabel ma' torqod tgerrem ftit ramel. I'm addicted to bleach. Limis huwa din id-darba ġuvni ta' 19 sena Tanner Brondgard. Tanner vizzjat bil-bleach. Għalkemm għal raġunijiet ta' saħħa ma jistax jibilgħu, tana jgħid illi jħobb it-toma tal-bleach għalhekk jigargarizza u jobsqu u wkoll jħobb jinħasel fil-bleach. Evelyn, mara ta' 27 sena minn Missouri, hija vvizzjata għal xejn ħlief air fresheners. I love air freshener. Hija tajt illi tħobb it-toma tagħhom u tammira l-fatt illi l-air fresheners huma versatili fir-rwejjaħ u t-tomiet tagħhom. Evelyn tikkonsma ma' l-20 bot ta' air freshener fil-ġimgħa. U l-aħħar però mhux linqasu ħafna minnkom sejrin jiddisgustaw ruħhom b'mod partikolari, tifla ta' 9 snin Shelby Counterman. Din għandha vizzju u ossessjonata illi tiġbor il-wirdin. Oma u missira idejquhom il-wirdin, però jaċċettaw il-passjoni li għandhom it-tifla tagħhom. They are unique and special. Shelby tajt illi meta bdiet ġemmaħhom tista' tajt jew trabbihom kellha biss 5 wirdiniet illum il-ġurnata għandha eluf. I only had 5 and now I have 1000. U dan kien kollu għallum eżiz telespettaturi jina Mimi wara illi għadni kif rajt il-filmati ta' il-wirdin ser ikolli imur ġorokna unsir oqda. Grazzi tal-li kontu magħna inkun magħkom il-ġimgħa d-diela. Show Off TV jirringrazzja lil. Pauline, jiena li għadek il-fat li jinti mort tajjeb kif taqxarilħa jowa sinjal tajjeb ħafna, għax ħana jilek xamilna ħna, ħana vizualizzajna li kiku jinti mux talent naturali tijaw, kien se jġek bżon li taqxarilħa jowa ma taqxarix, għara naqra kif koncept li għal-kiku. Waslinna fidejna. Kważi, kważi, issa daqqa torka. Oh, jow xi kavallir. Kavallir qed nistajjel għajek. Issa kien kavallir tidher hemmhekk. Jew dragun. Aħjar mara, aħjar mara, aħjar mara. Pauline, jiena dil-ġimgħa kont qed niżbarazza. U anke inti ta' wejn jiġifieri u sibt daw iż-żewġ vinyls. U kif ħansemmalkom waħda minnhom lilek żgur ħaġġiblek ħafna memorji, Pauline. U lilek wejn ukoll. Però ejja ħanibdew ta' Pauline l-ewwel. U għid li naqra għaliex anqallek il-memorji di Pauline. Super Tramp. Ekx memori jġibu l-għak il-Super Tramp? Fi zmina ma tanċ kienu popolari, Super Tramp, iktar wara, imma jien dejjem, kontu ħares l-lirika, dejjem kienet toġob fil-fat jiena. Lo semmejt kont nixtri komiks, jien kont nixtri Disco 45. X'kien? Tej żgur li tgħid li x'kien. Aħna l-bomba nistatru. Intu le Disco 45 kien magazine. Bil-lyrics tal-songs ta' dak iż-żmien. Ovvjament internet ma kienx hemm. Ma kienx hemm Google, ossib kollox.
U dak kien il-magazin tiegħi biex noqgħod nitgħallem il-lirika u nara l-lirika. U din, Supertemp jogħġbuni ħafna imma din kienet il-favorita x'il-klim tagħha vera sabiħu. Iddoq x'istrument, Pauline? Jien. Le? Jien kont nitgħallem il-pjano. Ma waqaf. Jiddispjaċini, ta' li waqaf. Inti ddoq x'istrument? Violin, il-klarinet, il-piano. Pinocchio taf xiġrilu. Ikon sarej li tal festa si jadda. Pinocchio taf xiġrilu, poli ma ta' jitkelma boħra. Wejn, jina ħsebt fiku kol. Ħanna la ħsebt il-vinyl tal-band favorita tijak. Tal-band favorita tijak. Tal-band favorita tijak. U għara naqra. Manolita. Ħanara. You're gonna get impressed. Luwejn, iffissat fuq. Jinetlik, ma diċe jiffissat fuq. Mux jiffissat. Wayne. Mux jiffissat fuq, obta. Weja. U le, mux jiffissat fuq. Meta kon. Bajskels. Meta kon nazar. Sandu s-jaqsamu, weja, wej. Meta kon nazar konda. Kien iffissat fuqhom, kien minn dak it-tip li toqgħod kanta u tisfan qudiem il-mera għall-music tagħhom. Mhux iffissat, isma' kif ħassejtek meta tsir taf li ħaj jisseparaw? Għalli kien ngħidlek mhux iffissat, imma betu konna żgħar l-iskola wek. Ma ħadtix bi kbira u għamilt xi ġimgħal lottu. Qedlek jien min iffissat fuq kantu fuq xejn. Wejn inti bniedem kalm plaċidu hekk. Meta tiġi l-affarijiet taħsieb. Zvelt, u għaffariet ta' loġika. Ma tantx naħseb. Le? Però meta ddiskrivejtu, vera ddiskrivejtu ħelu. Kalma? Kanċelest, xetlu? Kanċelest. Kanċelest. Għandu kalma ċelesta fuq. Għax hekk, it-tik sens ta' kalma ċelesta. Hekk qalt li. Għandu kalma. Però jiena sfidajt, għattila wejn, għattila mhux ċass, għattila wejn mhux kalm ħafna, għattila fil-fatt jekk intuħ sfida biex naraw kemm hu alert, wejn ħajmur tajjeb fija u fil-fatt għalik preparajna alfa flip. Wayne, inti tajjeb l-alfabet? Iva, bil-Malti u bil-Ingliż? Bil-Malti. Bil-Malti, nafu. Kollu tafu. A, B, C, D, E, F, G, G, I, S, I, D, O, M, X. Eżatt. Importanti li tkun tafu. Miegħek nafu, sejna? Leħx importanti li tkun tafu. Importanti li tkun tafu, xlaħan għamlu jina għandik ħie li jeddi differenti. U it-tra, it-tra, inti trittittina kelma, ovvjament skont litra. Li ma tkunx taf. Nejlek pass. Alfa flip, trid tgħid innaqsa. Alfa flip? Alfa flip, però nerġgħu nibdew mill-bidu. Tajjeb, għalik għandna 90 sekonda. Lest, ma tistax toħol għajnuna ta' ħadd. Tlaqna, tlaqna. Tajjeb, u l-ħin jitlaq issa. A, twassal il-pazjent l-isptar. Ambulanza. B, jintuża l-ilma. B. Barmil, rġajna bdejna. A, twassal il-pazjent l-isptar. B, jintuża l-ilma. Barmil. C, il-bajt tal-lajt isir minna. Il-bajt tal-lajt? Ċikkulata. Tajba. De, ktib ta' tfal. Denfi. Proset. E, persuna li għajx waħdu. Eremita. Proset. Fe, gżira li tidher miż-żurrija. Fifla. Proset. Ġe, ix-xahar ta' qabel Lulju. Ġunju. Proset. Ge, il-biss tradizzjonali tan-nies Ġappuniżi. Il-biss tradizzjonali. Gejsa. Proset. Ajn, il-frotta li tintuża l-imbit. Embo. Proset. He, il-miliet. Hej u akka. Dik akka. Akka, akka, akka. Akka, skużawni, akka. Fil-miliet jawgurawlek minna di. Paċi u. Proset. He, il-jun. Sorry, it-junna. It-junna l-baqra ta' kull-jum. Ħali. Proset. I. Pajis fil-Renju Unit. Ingilterra. Proset. IE. Bil-Inglis nejdu stop. IAF. Proset. Ju, tip ta' kejl. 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 Bil-ju. Isa. Jarda. Time is up, jarda kienet. Tajta. Wasanna sa' nofsu memma, kienet fada liktar. Dakke. Mux ħazin. Mux ħazin, lemon. Mux ħazin. Sibtu ktar.
kalmina wek. Le, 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 wasal sa nofso. Le, mbata, le, le. Kenna bżon di sejn sekonda uħra biex naslu ktar il-qurbi. U tarif ġenerali mux daqse grabit. Tajib, mar tajib. Isma, Polin, peress li janti għallima. Taħseb li kont mur aħjar kieku? Le, tajjeb mal ħafna hu. Le. Jiena pressjonani, ġifier. Impressjonani. Però jiena mmettu, jiena mmettu. Il-mistoqsijiet kienu naqra faċli appostax. Mhux faċli. Jiena tal-ġenerali pereżempju tiddafli mill-belt kapitali tas-Serbja, pereżempju. Eh. Eh. Ma nitx ngħidilkom. Ħammu waqfa sejra tal-reklam ġurwakom minn ftit ieħor. Powem. Show off TV, you're in. Wayne, jien għandi bżonn nkun naf minn għandek aġġettiv wieħed. Għandi san saqsi għal Pauline. Aġġettiv wieħed kif tiddeskrivi l-karozza tiegħek minn ġewwa, Pauline. Maħmuda mhijiex, nadifa mhijiex. Livable. Livable. Taddi, ġifieri. Taddi. Inti wejn? Inti għaj miġnuna bħal żida Minn dak it-tip li ssib kollox li kollok bżonn nisibu ġol karozza. Le, naħħin kollu għaddej gażda u jiena, ġifieri allura l-karozza miskin. Kif taqbattejt, it-tija naqra. Ma ġewwa milli ma stat imbarazz. U le, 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 mhux daqshekk. Ta' ili naqra ma naħsel imma mhux daqshekk gravi. Aħna nafu li hemm ċertu tip ta' popolazzjoni u jenajdu percentage kbir mill-popolazzjoni Maltija li l-karozza tagħhom minn ġewwa ma tantx tkun qiegħda tajba. Kollha kemm aħna nafu persuna, ħabib, ħabiba jew kellha xi ħadd jiġi minnha li din il-karozza tagħhom tkun minn dak it-tip li tkun ilha ma tħossilma magħha għal ħafna u ħafna snin. U għalhekk aħna qegħdin nagħmlu appell sabiex tinnominaw il daw il-persuni. Ibatulna d-dettalji tagħkom sabiex ovvjament aħna nkun nistgħu nagħmlu kuntatt magħkom u intom tgħidulna naqra informazzjoni dwar il-karozza. Ta' dal-ħabib ta'kom jew il-ħabiba ta'kom il-gella tal-rabat ta'kom din l-imbirka karozza li ilha ma tinħasel ma nafx kemm. Għalhekk għamlu kuntatt magħna permezz tal-email fuq showofftv@one.com.mt. Ħalli ovvjament aħna nkun nistgħu nagħmlu kuntatt magħkom u tgħidulna iktar informazzjoni dwar din il-persuna li l-karozza tagħha ilha ma tinħasel mhux ħażin. Mhux għax nixtieq nerġa' naqbada fuq ir-rigali li ġibtulna qabel. Però għalikom għandna ftit rigali żgħar, fil-fatt grazzi għal Berokka. Għalikom għandna skorta ta' vitamini Berokka sabiex ovvjament dejjem intom tkunu tistgħu tgawdu l-aħjar mill-ġurnata tagħkom kemm għall-performance mentali kif ukoll għall-performance fiżika tagħkom grazzi għal Lasco Supermarket. Għalikom għandna voucher sabiex tkunu tistgħu tmorru tagħmlu supermarket shopping tagħkom mingħand Lasco Supermarket. Nirringrazzjaw lil Lasco. Imbagħad grazzi għall-beauty team għalik Pauline għandna voucher għal Cleopatra treatment sabiex tkun tista' tmur għand il-beauty team jagħmlu lek milkshake hair treatment, milkshake facial, manicure, ġeri dal-Cleopatra treatment ħad toħroġ minn hemmhekk. Isek Reġina. Eżatt, rilassata. Ta' veru. Għalik wejn kif semmejtilna l-karozza forsi għandha bżonn naqra iktar kif taqbattejt. Bżonn li tieħun aħsieb aħjar u għalhekk. Grazzi għall Armorol għalik għandna skorta ta' prodotti Armorol sabiex tuħu ħsib il-kura tal-karozza tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Guess Jeans għalikom għandna rigal hawnhekk sabiex l-ispirtu tal-miliet isu kważi kważi ma jisbaqgħu. Għaddej, għaddej. Grazzi għal Prevemen għalik għandna ukoll voucher sabiex tmurtiħu Barbering Services. Grazzi għal. Tara, Barbering. Ma batnik xan Pauline. Ma batnik xan Pauline. Ħadna gost. Grazzi, vera. Prosi. Jien għandi mistoqsija tal-aħħar għalikom. Emma, naħseb għadni ħaġa. Jien għandi tibżam il-ġrieden, per eżempju. Tibżam il-ġrieden, dik il-fobija tiegħek. Iva, milux rajt wieħed. U dejjek ġej. Oh, il-lejl ma stajx norma. U int, Pauline. Ma naħsibx għana dejquni, ma mhux nibżam. Per eżempju dejquni s-srieb, imma mbagħad meta darba t-tifel tiegħi kien għadu ħafna ħeżar ġi ma sieħbu b'serb fidu, baħtu ħadtu fidi. Mhux fobija. Mhux television imma niddejja nagħhom. Forse jekk ikun serb kbir u oħxon idejjek. Ma nafx. Jiena jaffaxxinawni daw il hawn ħafna nies. Jagħmlu omon omon. Le qed nitkellem fuq fobja, ma nistax nifhem għalfejn pereżempju ċertu affarijiet kif bniedem jibża minn affarijiet strambi bħal pereżempju jien naf bal-ħawħ. Iġobbon hawn min iġobbon? Alfred Hitchcock, id-direttur tal-films, kien jibża mill-bajt. Vera. Kien jibża mill-bajt. U Nicole Kidman tafhom minn xiex tibża? Mill-frifet. Vera? Stramba. Mill-frifet. Tajra Banks semmejt id-nifel tibża mid. Fobijas differenti u mhux tas-soltu. Orlando Bloom tafu minn xiex jibża? L-attur Orlando Bloom?
ترى وحتف جايو هيك وما تفهمش شي بزا من هني يزر فرا يبزا من الاسقوس احنا وصلنا في لحر ترى ابونتمنت تاعنا على معكم الدين الجمعه شوف تي في وصل في لحر نلتقوا معكم الجمعه دي هلا نهار الثلاثاء ازات في الساسين نشتاق لكم الليله طيب مانوليتا Grazie tali quanto mana, al ġimoħra, ħna nkunu ma'kom nerġaw bħallum ġima, il-lejl it-tajjeb, saħħa. U saħħa. Ciao. Show Off TV miġi plilkom mod esklusiv grazzi għal Berokka. Flimkien ma... Hyundai. New thinking, new possibilities. Lasko Supermarket.